16 ta' frar, is-7 fundaturi tal-Ordni tas-Serviti ta' Marija li għexu fis-seklu 12. Dawn il-qaddisin kienu negozjanti tad-drab Firenze li għal-ħabta tas-sena 1233 waqt li belthom kienet għaddejja minn żmien ta' ġlied imdemmi bejn l-aħwa, ħallew il-familji tagħhom u ġidhom u bdew jgħixu ħajja ta' faqar fid-distrett ta' Cafaggio. U libsu l-abitu griż tal-aħwa tal-penitenza, konfraternità tal-lajċi li tagħha kienu membri u ddedikaw ruhom għat-talb, penitenza u għemejjel ta' ħnina. Wara ftit ta' żmien xi wħud minnhom bdew jgħixu ħajja waħedhom fuq il-muntanja Senario, xi 19 kilometru il bogħod minn Firenze. Meta d-Dumnikan Qaddis Pietru ta' Verona ippriedka f'Firenze matul l-Avvent u Randan tas-sena 1244 u 45, is-7 sħab enuh jorganizza s-Soċjetà ta' Marija, għaqda tal-lajċi, fil-waqt li hu għen lill-aħwa biex jiffurmaw komunità reliġjuża, waħda li tinkludi kemm l-eremiti fuq il-muntanja Senario kif ukoll il-grupp ta' Appostolat Cafaggio. Huma sejħu lilhom infushom servi ta' Marija għax kien hemm kappella tal-Madonna fiż-żewġ postijiet. Dawn is-serviti adottaw ir-regola ta' Santu Wistin u ħadu l-abitu iswed b'devozzjoni lejn id-duluri tal-Madonna. Is-7 fundaturi kienu dawn: Bonfilio, gwida tal-grupp laik u wara pirjur tal-komunità ġdida, Bonaguanta, pirjur bejn l-1256 u l-1257, Manetto li waqqaf l-ewwel fundazzjonijiet fi Franza, Amadio ir-ruħ tal-grupp, Sostegno u Ugozzjone ħbieb tagħhom u Alessio Ziju ta' Santa Ġuljana. Ruma kienet għarfet il-kontribut tagħhom, iżda kellhom jgħaddu ma' 60 sena, jiġifieri fis-sena 1304 li s-Santa Sede tagħthom l-arfien uffiċjali. Dawn is-7 fundaturi tas-Servi ta' Marija ġew ikkanonizzati flimkien fl-1888 mill-Papa Iljun 13. Jinsabu kollha midfunin flimkien f'Monte Senario, fuq l-artal li sar mill-Kardinal Alessio Enrico Maria, tal-istess ordni li kien żar Malta u Għawdex u nkuruna lill-Madonna ta' Pinu bħala legat tal-Papa fl-1935. Is-Serviti ta' Marija għamlu il-fuq minn 100 sena fil-parroċċa ta' Stella Maris ta' Slima. Dawn is-7 servi ta' Marija iddedikaw ruhom għat-talb, penitenzi u għemejjel ta' ħniena. Ftit snin wara li waqfu l-ordni, il-persuni li jingħaqdu magħha kienu jgħoddu 10,000. Dan kien attribut għal ħidma li wettqu u għaż-żelu li jurew. Il-mexxejn tagħhom kien Bonfilio Monoldo li kien l-akbar wieħed fiż-żmien. Il-kappillan tal-Lawdesi Giacomo Poggibonsi, bniedem ta' Qdusija, kien id-direttur spiritwali tagħhom. Imma kif beda kollox? Kollox beda f'nar l-Assunta, meta waqt li kienu miġburin jitolbu flimkien kellhom dera tal-Madonna u qatawa li jirrinunzjaw għad-dinja u jinxteħtu taħt il-protezzjoni tagħha. 3 minnhom kienu ċelebi, 2 Romol u 2 l-oħra miż-żewġin. Ir-Romol u l-miż-żewġin riedu jaraw kif se jirranġaw mal-familji li kienu jiddependu minnhom. Minn hawn u minn hemm instab mezz kif id-dipendenti tagħhom ikunu sostenuti fil-bżonnijiet materjali tal-ħajja u bil-kunsens ta' qrabathom setgħu jingħataw għas-sejħa l-ġdida li kienet ġiethom. L-isqof għenhom ħafna u 23 jum wara li kienu ġew imsejħin daħlu fid-dar imsejħa la Karl Marzja
barra minn Firenze. Din is-sejħa għal ħajja ta' kontemplazzjoni u ċaħda b'kuntrast mal-ħajja libertina ta' Firenze u l-madwar ġibdet l-ammirazzjoni tal-poplu. Ta' kuljum in-nies kienet tmur hemmhekk biex tkellem lil dawn l-irġiel twajba. Għalhekk huma qatawha li jitbetu mill-belt u jmorru fuq Monte Senario, 11 mil il barra minn Firenze, fejn bnew knisja sempliċi u erimitaġġ u bdew jgħixu ħajja ta' awsterità. Nhar it-13 ta' April tal-1240 kellhom dera tal-Verġni Mbirka li ridithom jilbsu l-abitu iswed belm tad-duluri tagħha f'riġlejn is-salib ta' bina. Talbithom ukoll jintrabtu bir-regola ta' Santu Wistin u li jissejħu is-servi ta' Marija. Fuq xewqa tal-isqof Kollha barra Fratell Alexis aktar tard irċevew l-ordni sagri. L-ordni ħadet il-bixra aktar ta' ordni mendikanti u hija il-ħames waħda ta' din ix-xorta fil-Knisja. Tul ħajjithom is-serviti tal-bidu raw l-ordni tiftaħ djar f'diversi pajjiżi barranin. F'50 sena l-għad tal-imseħbin laħaq l-10,000 u sal bidu tas-seklu 14 kellhom il-fuq minn 100 monasteru b'missjonijiet ukoll fi Kreta u fl-Indja. Aktar tard twaqfet ukoll is-sekond ordni ta' sorijiet klawstrari u t-terz ordni b'ħidma ta' karità u edukazzjoni imwaqfa minn Santa Ġuljana Falconieri. L-aħħar wieħed li miet u l-aktar wieħed li għex fosthom kien il-fratell Alessio Falconieri meta kellu 110 snin fi 17 ta' Frar tal-1310. Il-fdalijiet tagħhom jinsabu meqjumin f'qabar wieħed fil-Knisja tal-Monasteru f'Monte Senario. Min jaf li kieku inti bħal dawn is-seba' żgħażagħ issibħin matul il-jum biex tinġabar f'post tal-kwiet biex tingħaqad f'aktar intimità ma' Alla fit-talb. Min jaf li kieku it-talb u l-penitenza tagħmilhom l-iskop tal-ħajja tiegħek i tal-liema stat i. Min jaf li kieku inti wkoll tkabbar id-devozzjoni tiegħek lejn il-Verġni Mbirka Marija u lejn is-seba' duluri tagħha li kienet waħda mid-devozzjonijiet ta' dawn l-aħwa qaddisa. Din li ġejja hija talba mill-liturġija tas-Sijat. Atina mulej it-tiba tar-ruħ tal-aħwa qaddisa li llum qegħdin infakru li kellhom devozzjoni tal-għaġeb lejnhom qaddisa ta' Alla u ħabirku biex iresqu lejk il-poplu tiegħek. Nitolbu dan bi Kristu Sidna. Amen.